Il-ħadd 22 Ottubru 1961 fetaħ uffiċjalment it-12th May Band and Social Club. Dan ifisser li f'Ottubru tas-sena d-dieħla din is-soċjetà ser tagħlaq 50 sena. Dan l-anniversarju żgur li ser jiġi ċelebrat bil-kbir mill-poplu Żebbuġi illi dejjem tal-appoġġ u sosten meħtieġ sabiex din is-soċjetà tilħaq l-ogħla livell bris il-festa ta' San Fileb u ħaż-Żebbuġ. Matul l-istorja tas-soċjetà ġew iċċelebrati żewġ anniversarji kbar, wieħed fl-1971 fl-għeluq l-10 snin u l-ieħor fl-1986. Fl-1971 kienu saru festi mill-isbaħ li l-qofol tagħhom intleħaq bil-konsagrazzjoni tal-Gazin lil-Qlub Imqassa ta' Ġesu u Marija. Attività importanti matul dawn il-festi kienet programm mużikali mill-banda 12th May taħt id-direzzjoni ta' Maestro Amante Attart, fejn ġiet ippreżentata bandolora artistika bir-rakmu tad-deb mill-Gvernatur Sir Maurice Doman u mbirka mill-isqof Sir Michael Gonzi. Fl-1986 il-Gazin 12th May iċċelebra il-25 sena b'attivitajiet bejn is-Sibt 10 ta' Mejju u l-Ħadd 15 ta' Ġunju. Fost dawn l-attivitajiet insemmu kunċerti mill-Banda tal-Forzi Armati u mill-Orkestra Nazzjonali. Forsi l-aktar attività li baqgħet tissemma kienet il-kunċert mużikali mill-Banda 12th May taħt id-direzzjoni ta' Maestro Henry Camilleri taħt il-patroċinju tal-President tar-Repubblika is-Sinjorina Agata Barbara. Dan il-programm jibqa' mfakkar għall-eżekuzzjoni tajba ta' mużika pjuttost diffikultuża mill-Banda 12th May. B'dawn il-festi sbieħ f'moħħna u li għadhom jissemmew wara tant snin, żgur ma jistax jonqos li għas-sena d-dieħla m'għandniex ippreparati ċelebrazzjonijiet xierqa biex jibqa' nfakkar il-50 anniversarju ta' 12th May Band and Social Club. Barra programmi u proġetti mużikali tal-okkażjoni u esibizzjonijiet tal-lob tan-nar, hemm ppjanat ukoll proġetti ta' armar ġdid li ser jibqgħu tifkira dejjema ta' dawn il-festi. Barra dawn qed inħadem ukoll bandolora tar-rakmu tad-deb sabiex tiġi ppreżentata lill-Banda 12th May. Hija tradizzjoni antika fil-Gazini tal-Banda li ġrajiet importanti jibqgħu imfakra permezz ta' bandalori artistiċi. Għalhekk anniversarju bħal dak li ser inkunu qegħdin niċċelebraw is-sena d-dieħla jixraqlu li jibqa' mfakkar permezz ta' bandalora. Id-disin huwa tal-artist Silvio Pace li jintażel minn fost 3 differenti li ġew ġentilment sottomessi lill-Kumitat. Ir-rabta tal-Gazin ma' Silvio Pace tmur lura sas-sena 1994 meta dak iż-żmien il-Kumitat ukoll għażel lil dan l-artist minn fost disini oħra biex isiru set pavaljuni ġodda fil-Vjal il-Ħelsien. Illum iż-żmien tagħna parir u kulħadd jaqbel li kif tkun armata Vjal il-Ħelsien għal San Fileb tkun fost l-isbaħ toroq armati għal festa f'Malta kollha. Hekk kif kien qbil dwar id-diżin tal-bandalora, ġie avviċinat Patri Martin Burġ sabiex jieħu ħsieb l-eżekuzzjoni tagħha bir-rakmu. Ftit wara nxtara drab li ġie regalat mill-benefattur sabiex ikun jista' jinbeda x-xogħol. Il-bandalora ser tkun tikkonsisti fi 3 kuluri: aħmar skur għal pavaljuni doppji ta' fuq, aħmar għal pendenti tal-ġnub u abjad tal-parti ċentrali li fuq ser issir l-iskrizzjoni kommemorattiva. Dawn il-50 sena ta' ħidma mill-Gazin kienu wkoll ikkaratterizzati minn impenn sħiħ u kontinwu bris l-armar tal-festa. U appropju għal dan il-fatt li permezz ta' dan l-anniversarju ser inkunu qed inħallu marka fuq il-festa ta' San Fileb. L-idea li l-Gazin kollu kolonna mdaqsa bi statwa fuqha ilha tberren fost id-dilettanti tal-armar. Il-festi tal-50 sena kienu opportunità sabiex dan il-ħsieb iseħħ.
Id-disinn u d-direzzjoni artistika tal-pedestal tħallew fidejn l-artist Silvio Pace, fil-waqt li l-istatwa prinċipali ġiet iddisinjata u ser tinħadem mill-artist Aaron Camilleri Cauti. Għax-xogħol tal-injam tqabbad l-imgħallem Reno Sacco mill-Qrendi. Is-suġġett ta' din il-biċċa armar huwa marbut mal-anniversarju tas-soċjetà tagħna. L-anġlu bħala ġbija qaddisa barpa fideħ jissimbolizza t-tifħir lill-Alla permezz tal-arti mużikali. Mill-banda l-oħra, il-pedestal ser ikun jinkludi 4 anġli oħra jew aħjar puttini, iżommu fidejhom simboli brabta ma' San Fileb u Ħażebbuġ. Min barra din il-kolonna bl-anġlu, ser isir ukoll pavaljun fil-bidu ta' triq Loret Vella min-naħa ta' triq Xortino. Wara li ttieħdu l-qisien reġa' ġie kkummissjonat l-artist Silvio Pace sabiex jagħmel id-disinji meħtieġa. Ix-xogħol fuq dan il-pavaljun inbeda u żgur li ser narawh armat f'postu fil-ġublew tas-sena d-dieħla. Ix-xogħol tal-ħjata ġie ftat f'idejn is-Sur Alfred Bonnici fil-waqt li l-pittura ċentrali ser ikun qed jagħmilha l-pittur Leone Kurkop. Tistgħu taraw bosta preparamenti ġa saru u ħafna mix-xogħlijiet inbdew. Ir-raġuni li għaliha aħna nidħlu għal proġetti bħal dawn hija biss il-fiduċja u l-kuraġġ li nsibu mis-sostenituri tagħna kull darba li ntolbu l-għajnuna. Dawn l-affarijiet ma jsirux b'xejn iżda jinvolvu ħafna flus u dedikazzjoni. Għalhekk inħeġġukom sabiex tagħtu s-sem tagħkom speċjalment fil-ġbir tal-fondi sabiex jekk Alla jrid is-sena d-dieħla nkunu kburin li ċċelebrajna kif xieraq il-50 sena tas-Soċjetà 12 May. Dawn il-festi ser jibdew nhar il-ġimgħa 22 Ottubru ta' din is-sena.